L-istudenti minn eta żgħira qed jiġu magħlma kif għandhom ikabbru l-ħxejjex filwaqt li ma jeħlux ir-riżorsi bħall-ilma u l-plastik fl-iskola primarja ta' San Ignazju f'Ħalluqa. Il-ħxejjex qed jitkabbru f'proġett li ġie inawgurat it-tlieta filgħodu fil-bitħa tal-iskola ma' wieħed mill-ħitan. Fost il-ħxejjex li ġew mħawla hemm ħass, salvja, ħabba u nanieħ. Tkellimna ma' wħud mill-istudenti li qalulna dwar il-proġett li ħadmu huma stess fuqu. Aħna ħdemna fuq dan il-proġett minħabba li l-ħaxix u frott ikun tajjeb għalina u minn is-seaweed u l-cocoa peats u ħafna minnu ikun tajjeb għalina ħafna minnu. Kellna żona abbandonata fil-ground u ridna nużawa u għamilna dan il-vertical wall garden. L-ilma li jintuża biex jissaqqew il-ħxejjex mhux qed jinħela, hekk kif iż-żejjed jaqaf kontenitur u jerġa' jintuża biex jissaqqew l-istess pjanti, filwaqt li minflok ħamrija qed jintuża fertilizzant. F'reċiviment żgħir li sar wara li ġie inawgurat il-ġnien fl-ikel u x-xorb intuża nanieħ li ġie mkabbar fl-iskola nnifisha. Il-kontenituri tax-xorb huma tazzi li jistgħu jerġgħu jiġu użati, minflok jintużaw tazzi li jintremew wara li jintużaw darba. Madwar il-kamra kien hemm tpenġijiet tal-istudenti ta' bejn l-ewwel u s-sitt sena, fejn fost it-tpenġijiet kien hemm biex wieħed inixxef il-ħwejjeġ mingħajr ma juża tumble dryer u li jibdew jintużaw karozzi elettriċi flok dawk li jaħdmu bil-petrol u d-diesel. Min-naħa tiegħu l-assistent kap tal-iskola Stefano Farrugia qal lin-Net News kif ġewhom l-idea tal dawn l-inizjattivi favur l-ambjent. Din is-sena dħalna fil-proġett ta' Eat Responsibly u ddeċidejna li nsebħu din l-area mitluqa li kien hawn fil-iskola tagħna. Issa, nixu nqajmu awareness aħna li huwa possibbli li tkun kapaċi trabbi ċertu crops id-dar tiegħek stess bħal pereżempju ħass, mint, kari, anke min m'għandux ġnien pereżempju, f'daqsxejn erja żgħira jista' jkollok il-ġnien personali tiegħek. Uħud mill-pjanti inżeraw fil-bidu tal-ġimgħa u maħsub li fi żmien 3 ġimgħat ikunu kibru u jistgħu jinqalgħu. Dak li ħaxix ħajintuża biex pereżempju waqt il-lezzjonijiet ta' tfal, il-grupp tal-ekoskola jkun jistgħu jużaw ħadd isir pereżempju u jiskopru anke ċertu herbs kif jistgħu jintużaw l-ikel tagħna ovvjament. Jistgħu wkoll isir xi fundraising minnu biex ikun jistgħu ovvjament nisponsorjaw il-ġnien tagħna. L-iskola primarja ta' Ħalluqa ilha snin sħaħ tagħmel attivitajiet tal-istudenti biex jitalmu kif għandhom jieħdu ħsieb l-ambjent filwaqt li kemm jista' jkun ma jaħlux.